F'dawn il-karti hemm miġbura l-memorja ta' nies bħali u bħalek. Jekk minn dawn il-karti aħna nistgħu nħallu dawn nies ikellmuna, nkun nafu l-istorja tagħhom. Hemm miġbura fihom il-memorja tagħna bħala Knisja, bħala n-nies li nemmnu fi Kristu. Dik il-Papa Pawlu VI meta tkellem fuq l-arkivi, hekk fakkarna li f'dawn il-karti aħna naraw il-passaġġ ta' Kristu li għaddej fid-dinja. Għalhekk nistedinkom sabiex nieqfu ftit u hekk nirriflettu fuq dak li sawwarna, fuq dak li għenna naslu fejn wasalna llum. Hekk aħna nies li rċevejna l-fidi minn dawk li għexu qabilna. Aħna l-fidi tagħna mibnija fuq dawk li fl-aħħar mill-aħħar għexu l-esperjenza ta' Kristu xoxt. Hekk il-Knisja għandha żewġ fonti li minnhom tirċievi dak kollu li temmen, l-Iskrittura mqazza u tradizzjoni. Meta qed ngħidu tradizzjoni x'qed infissru? Tradizzjoni huwa dak kollu li tgħix il-Knisja li tirrifletti fuqu. Għaliex temmen li l-Ispirtu qed jaħdem permezz tal-ġrajiet, hekk Alla ma jabbandunax il-poplu tiegħu għalli jibqa' jaħdem jibqa' jkellimna permezz anke tal-istorja tagħna. Għalhekk permezz ta' dawn ir-riflessjonijiet li nkun qed nagħmlu, hekk nixtieq li immorru lura fiż-żmien u tirriflettu ftit. U nħallu l-passat tagħna jkellimna, tradizzjoni li sawritna, li għamlitna dak li aħna llum. Jekk naraw kif il-Knisja għarfet tgħix il-fidi tagħha, kif il-Knisja għarfet tirrelata mad-dinja, kif il-Knisja kontribwiet għad-dinja li fiha ngħixu aħna llum. Hekk l-istorja trid tinbena fuq dokumenti. Hekk id-dokumenti jistgħu jkunu ta' tipi varji, għażmiet l-aktar antiki li aħna nirriflettu fuqhom. Dokumenti ħafna drabi huma il-monumenti, dak li tagħtina l-arkeoloġija, l-fdalijiet li waslulna. Id-dokumenti huma wkoll kitbiet li waslulna, l-eqdem kitbiet li għandna nsara, il-Vanġela tal-Apostli, l-ittri tal-Apostli. Dak li ħallewna l-ewwel awtur insar dak nsejħulhom is-Siet tal-Knisja. Iktar ma jibda għaddej il-passaġġ ta' żmien, iktar dawn is-sorsi għall-istorja tagħna jiżdiedu. Nibqgħu nużaw dak kollu l-passat jista' jkellimna permezz tiegħu. Ħafna drabi jkunu forma ta' dokumenti li jinsabu jew forma ta' pergamena jew ta' karta. Jekk dak li aħna nsibu normalment fl-arkivji tagħna. Għall-inqas l-aħħar 1000 sena tal-istorja tagħna. Sorsi ieħor għal din l-istorja tagħna hija l-arti. Jekk dak kollu li l-artisti tal-passat ħallew permezz tiegħu esprimew il-fidi tal-komunità, il-knejjes tagħna, il-mod anke kif aħna niċċelebraw ir-riti tagħna. Dak kollu jiġbor u jinbena u nbena tul is-sekli. U permezz tiegħu, permezz tal-istudju dan kollu, aħna nistgħu niftħu tieqa fuq il-passat tagħna.